ġajna l-tqajna f'din il-rokna tal-kċina wara li smajna il-simpatika Dominik b'dik il-kanzunetta ta' sew ħelwa, infakkarkom għal dawk foskom li ma kunux magħna mill-bidu tal-programm illi il-mistiedna tagħna f'din ir-rokna tal-kċina illum hija Marina Ċarlo minn San Ġiljan u toqgħod fil-fatt ta' Sliema, tnajt sew? Marina? Kontra, kontra. Kontra, okej. Il-Marina tajjeb forsi nsemmi illi nammirak għall-organizzazzjoni tiegħek. Jien komminalija li jiena organizzat, però meta tkellimna fil-fatt bl-email komunikajna jiena u int fuq riċetta jew riċetti tiegħek jien tlabtek riċetta waħda minn tiħriġt fil-fatt berba riċetti jekk jinexxielek minkejja l-limitazzjonijiet tal-ħin li għandna fuq dan il-programm jekk jinexxielek tagħmel kollox vera jkun ħaqek proset, però ammirajtek ġibt kollox miegħek, kollox ippreparat saħansitra anke l-għodda, jiġifieri skiken, xi ħaġa li nammira f'dak li jkun meta mhux biss il-preżentazzjoni, però l-ħsieb wara dawn ir-riċetti. Però naħa tiegħi daqshekk diskors xtaqt lilek tispjega naqra l-riċetti li ħadd tippreżenta llum bħalissek naraw anke il-preżentazzjoni tal-prodotti u tal-ingredjenti li ħadd tuża inti fil-riċetti tiegħek Marina, però xtaqtek tagħti spjegazzjoni ta' x'meħsiebek tagħmel bħala riċetti. Ara jena ħsibt l-ewwel ħaġa nagħmel peress li issa s-sajf, James, nagħmel xi ħaġa ħafifa, xi ħaġa healthy. Proset. Ta' toma tajba u kont qed naħseb li nagħmel sandwiches bit-tadam imlien bir-rikotta mħawra bil-ġbejniet, melħu bżar. Fil-fatt fuq ix-xellug tiegħi, forsi anke li tolbu l-reġija, inti ġibt ukoll il-pjanta tal-ħabaq, il-ħabaq frisk li minn hawn vera vera jinxtam. Għandna il-ħabaq u quddiem fuq dak il-platt għandna dak it-tadam frisk vera tal-istampi, għandek il-rukola li jekk nisejjaħ żball bil-Malti tissejjaħ l-insalata u ġibt ukoll il-weraq tal-ħass. Għax dak għandi bżonnu biex imbagħad nagħmlu mal-kontorn li għandi it-tieni platt li se nagħmel bħala kontorn nagħmel xi ħaġa differenti li jista' jittiekel. Sija sħun kif ukoll kiesaħ. Se nagħmel qisha tip ta' insalata bil-qoċċ, bil-fażola ħadra twila, bil-piżelli u naqluhom flimkien b'daqsxejn brandi u daqsxejn naqra bacon, interessanti. Fil-fatt inti ġibt anke l-fażola twila friska. Iva, iva, iva. Nafu li hawn dan il-prodott li jiġi f'pakketti friżar, però kemm hu isbaħ illi dawn il-ħxejjex meta jkunu fl-istaġun tagħhom nużaw il-ħaxix frisk. U per eżempju bħalma qed taraw tant jissabiha sabiha kif naraw, għax dik organic. Jiena kemm jista' jkun inħobb nuża affarijiet organic li m'għandhomx bex, li m'għandhom xejn, imħabba s-saħħa tagħna nkunu ħafna ħjar u hekk nippruvaw. Semmejt ukoll il-qlub tal-qoċċ li qegħdin hemmhekk quddiemek u l-piżelli u ħadd tuża ftit brandi ukoll għal din it-tieni riċetta. U mbagħad bħala base għall-braġoli, ħa nagħmel il-braġoli tat-tiġiġ mimlijin bil-spinaċi, bil-faqih u bil-gammon. Bil-gammon jew arrosto. Fil-fatt bħalissa fuq il-screen, Marina, qed naraw propju il-sider tat-tiġiġ li b'dik il-paċenzja kollha tiegħi qed niffilitja fil-fatt għax inti għamilt li premura meta tkellimna propju ftit tal- ġranet ilu għatli biex il-sider tat-tiġiġ ikun imqatta irqiq. Kemm jista' jkun. Sabiex inti tkun tista' timla dan is-sider tat-tiġiġ stil braġoli u jekk nissejjer żball ħa tuża il-gamin jew l-arrosto li għandna hawnhekk. Parti mill-mili tiegħu biex intuħ iktar kulur. Mal-spinaċi, mal-ġows. U għandek il-faqqih ukoll jekk nissejjer żball. Il-faqqih ukoll iva dak imur mal-filling tiegħu. Un flim jaftit un bat intekt koħ fil-brodu, dan il-ħalib u l-krema għal-mal mashed potatoes li se jieġu li kunu sodda tija. Għal-kontorn, għal-tamil patata maċ, mux pala kontorn, pero għal-servi il-braġoli kif jajdu l-Inglis on a bed of mashed potatoes. Yes, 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 għal-nem poġuħ naqra wahda ek gustus, niprofaw naqta wasabieħ. Tiġa semmejna tlet riċetti, Marina, jon sok. Issa, jekk kien laħqu, nixtieq nagħmel dizerta vera
vera sempliċi, mamula mill-pineapple, fejn namlu tip ta' swan bil-pineapple u nlibsuha daqsxejn waħda amaretto. Hawnhekk qed naraw il-pineapple friska li ġibt inti miegħek. Ġibt ukoll l-amaretto li huwa dak il-likjer mamul mill-lew se tnajt sew. Interessanti wkoll naraw għall-aħħar tal-programm. Jekk jirnexxilek x'tan kollu inna kwarta nitkellmu fuq il-riċetti li messibek tagħmel. Però bl-organizzazzjoni tiegħek u forsi bnaqra għajnuna min-naħa tiegħi, żgur mhux forsi ħajrnexxilna nippreparaw dawn l-erba' riċetti għal darb'oħra nirringrazzja lil Marina Ċarlo talli oġbok ukoll. Tiġi ħana fuq dan il-programm, però ukoll nirringrazzjak tal din id-dedikazzjoni li vera impressjonajtni xi ħaġa anke is-sens ta' iġene li ma semmejniex kemm huwa importanti Marina li idejna li huma l-għodda fil-kċina dejjem ikunu notfa, kif għandhom ikunu notfa l-għodot li nużaw il-kontenituri, speċjalment f'dan il-żmien tas-sajf noqogħdu attenti aktar minn żmien ieħor biex ma jkollna l-ebda problemi. Naf li inti wkoll apparti li dilettanta tal-ikel Marina, inti dilettanta tal-nutrizzjoni. Naf li segwi dieta bilanċjata, aħna fuq il-programmi tagħna nippruvaw kemm jista' jkun nippromovu s-saħħa, partikolarment dawk in-nies li għandhom xi kondizzjoni jew oħra, inġaluhom jew intuhom ħjiel biex kemm jista' jkun jieklu b'moderazzjoni. Dawk il-prodotti li ma tantx huma tajbin għal saħħitna mingħajr ma niċċaħdu, noqogħdu attenti biex il-porzjoni jew id-doża tkun kemm jista' jkun baxxa. Sewwa. Inċeknuhom daqsxejn mhux. Jiena dejjem insostni Marina u inti taqbel miegħi li l-ikel huwa pjaċir u namur kbir. Jiena u intu nisbħanna ma niklux biss għax ikolna il-ġuħ, niklu għax verament nieħdu pjaċir niklu. Però xi kultant niżvijaw irridu nqogħdu attenti anke f'daw iż-żminijiet tas-sajf appell kbir kemm jista' jkun nixorbu l-ilma minħabba l-problema ta' dehydration anke dawk in-nies li jmorru il-baħar l-anzjani u attenti li xorbu ħafna ilma biex nevitaw dawn il-problemi. Minn hawn ftit ieħor ħanerġgħu niltaqgħu mal-mistiedna tagħna li qegħdin propju fuq in-naħa l-oħra ta' dan l-istudio. Nfakkar il-telespettaturi li ma kinux magħna mill-bidunet illi llum għandna fil-fatt il-Rodien għanna wkoll il-Matthew apparti lilek Marina, ovvjament il-simpatika Joanne u il-Kevin illi ħajkellmuna fuq is-suġġett tal-annimali u forsi ngħaddi il-mikrofonu minnu fih lil-Kevin biex inkomplu blandament ta' dan il-programm. Għalik Kevin. Grazzi James, hemmhekk ovvjament Marina ħa naraw x'għandha preparat biex is-sot Marina narawha iktar b'mod forsi iktar tipprepara b'informazzjoni relattiva iktar ovvjament fejn jitrattaw suġġetti iktar varji ovvjament fejn jinqataw iktar il-pezz. Però ovvjament illum ħa naraw l-ikel bnin tagħha u verament kif qal ukoll James dejjem organizzata minn A sa Z. Matthew, nibdew minnek. Naf li kienet sena mhux daqshekk tajba ħafna, però persuna li nistgħu ngħidu li Matthew huwa persuna li sibni ħdejjem għal kollox. Kien magħna mill-bidunet tal-programm kemm ilek naħseb 6 snin, 5 snin. Nistgħu ngħidulhom forsi għaliex jitrespettu mhux għax konna miġġildin jew xi ħaġa, imma għax ovvjament tlift il-missieri sfortunatament f'Mejju kienet telfa kbira, missieri kien ma tlifx missier biss, tlift ħabib, tlift bniedem kbir li dejjem kien dejjem maġembi għal dak kollu li kelli bżonn, bniedem eżemplari, bniedem li għallimni ħafna valuri fil-ħajja u dejjem ferriħi, bniedem pożittiv u għal hija telfa kbira ma ċertament hija tema ħares lejja u jgħin il-kollha. Kien ieħu hija propju miet f'idejja l-Italja meta konna qegħdin fuq xogħol, ġifieri ġi jakkompanjani u ġimgħatej qabel konna ħadtu miegħi konna fl-imkien l-Asja, konna l-Ċina u Hong Kong u Macau
U ġimgħati qabel konna proprju t-Turkija wkoll, ġifieri kien kważi tour, kien kważi farewell minn għall-manaf, kien farewell kważi tistgħu ngħidu qabel ma ħallina l-dinja oħra. Però ċertament tal-avolja missieri mhux qiegħed magħna fiżikament, ċert li qiegħed magħna spiritwalment. Nixtieq insellimlu, ġifieri anke jekk forsi mhux qed, ġifieri forsi ma stax tara, ma ċertament li qiegħed miegħi żgur huma dawk in-nies kollha li dejjem kienu tant għall-qalbu kienu ħbieb sew miegħu. Nistgħu ngħidu wkoll met li kien persuna li inti kont qisu bħala idolu tiegħek. Ċertament. Ma ovvjament kif kont tgħid inti kont jeħdu kollu kien miegħek, kien jagħtik is-support u l-għajnuna kollox, anke kemm il-darba konna nkunu l-uffiċċju kont taraħ ġej, daqqa l-ħaġa u daqqa l-oħra, però kont issibu għal kollox. Anki kull wirija li kien kont tkun involut fiha, kont taraħ hemmhekk, jiġi hemmhekk. Minn qalbu jiġi u dejjem dik id-daħqa fuq wiċċu u jieħu pjaċir li bil-preżenza tagħna l-kol u bil-preżenza ta' kulħadd, għax anke bil-preżenza tagħkom. Intom ukoll nirringrazzja lilkom ukoll li dejjem il-qajtuh u dejjem il-qajtuh biħġarkom biex ikun preżenti fostna. Ġifieri anke ġifieri hu kien iħossu komdu ħafna magħkom il-kol. Ġifieri minn hawnhekk ukoll jien nixtieq nirringrazzja lilkom talli dejjem il-qajtuh u dejjem kien kumpanija tagħna tajjeb għal kulħadd hux. Naqas niqaf magħhom il-ġifier miegħek ukoll nara ħafna lilu fik il-mod kif titbissem, il-mod kif l-approach tiegħek man-nies, klin tomek gentleman hekk, nara ħafna fik ġifieri, naf li ħadd ħafna minn għandu. Nipprova, jien m'inhiex perfett, anzi għandi ħafna ħażin ukoll, però nipprova dejjem nagħmel għax jien nagħmel il-ħajja hija propju passaġġ għal ħajja oħra, mhux worth it toqgħod xi kultant. Illum nħodhom ħafna nqas bikbar l-affarijiet, qabel kont nħodhom bikbar u kien jgħallimni u kien jurini li l-ħajja mhijiex worth it li toqgħodtu xi kultant. Ħafna drabi nqogħdu ninkwitaw u mbagħad jgħaddi kollox u tajt imma jien għalxiex inkwitaj daqshekk. Għax fl-aħħar mill-aħħar xi kultant kif jgħidu li bl-Ingliż it's beyond your control, l-affarijiet jiġu fosthom xi kultant waħedhom. U jien ma kontx nifhmu, llum nifhmu u dak kollu li kien jgħid li llum veru jagħmel sens u l-approċċ kif jiena ovvjament inħares lejn il-ħajja totalment differenti. Għallimna ħafna valuri, inħossni fortunat ħafna li kelli missier li tant rawwimni bimħabba u bħala valuri li veru nħadden illum u veru niddukrom ħafna u veru nozzom għaliex ovvjament ċertament għejnuni biex ngħaddi minn mill-fażijiet għax illum il-ħajja hija kuljum eżami, bażikament kuljum naffaċċjaw problemi kuljum. Allura saw immu importanti kif inħarsu lejn il-ħajja. Jekk inħarsu lejn il-ħajja dejjem b'mod pożittiv, dejjem ċertament wieħed jista' jgħaddi minn ċirkustanzi iżjed faċli. Allura importanti li ma nkunux negattivi imma nħallu f'idej Alla, nagħmlu ħilitna u mbagħad ċertament l-affarijiet għal avolja xi kultant ikunu f'mod tarhom differenti imma ċertament Alla jaf x'qed jagħmel u l-affarijiet jiġu f'posthom ħafna drabi. Eżattament, tajjeb dak li kollu li qed verament u minnu. Però biex nitkellmu fuq xi ħaġa oħra. Dwar Madagaskar, kemm kien joħodlok ħin ta' preparazzjoni dwar nutrizzjoni? Jien ħankun onest miegħek, dak kollu li nagħmel ġew, nagħmlu għax nħu pjaċir nagħmlu. Illum il-ħajja ta' kulħadd mhux tiegħi biss għax jiena ma rridx nipprova nimpressjonal xi ħadd. Illum kulħadd, il-ħajja ta' kulħadd minna hija mimlija daqs basla, ġifieri daqs bajda. Allura bażikament jekk aħna ma neħdux pjaċir nagħmlu dak li qed nagħmlu, intom ġifieri l-istess bħalna u Kevin u Rodjen u skol qiegħda ħdejja kulħadd għaddej minn waħda għall-oħra. Infatti Kevin kont qed ngħidu imma kif Kevin u anki inti ġew l-istess ħaġa x'intom flimkien qegħdin. Għandkom din l-enerġija minn fejn ġibuha din l-enerġija tafaxina nammirakhom ħafna għaliex mhuwiex faċli li dejjem għaddejjin waħda l-oħra biex kompli. Madagaskar huwa programm onestament qed ngħidha mhux qed ngħidha x'qegħdin hawn intom. Qed ngħidha bi pjaċir kbir. Huwa programm li verament nieħu pjaċir nagħmlu. Alla volja għandha ħafna x'nagħmel għallum qed nidħol f'affarijiet oħrajn ovvjament ix-xogħol idaħlek f'affarijiet ġodda, però il-Madagaskar, il-programm ta' Madagaskar huwa programm li dejjem ħabbejtu, ħabbejtu għax kont kuntatt magħkom mal-nies kollha, mat-telespettaturi, il-telespettaturi għalija huma xi ħaġa importanti, huwa valur importanti f'ħajti għaliex inħobb ħafna wkoll għala volja hawnhekk m'hawnx personal contact magħhom, però l-personal contact ovvjament jiġi wara l-programmi. U ħafna nies miċemplulek jiġi jkellmuk u huwa mezz importanti
U ovvjament jien xtaq dejjem nwassal il-messaġġ li l-annimal il-pet mhux qiegħed hemmhekk biex aħna ovvjament inżommu għandna kif kien qed jgħid James qabel. Aħna rridu nagħmlu l-aħjar inkunu nedukaw in-nies kif għandna nieħdu ħsiebhom sew fil-kamp ta' nutrizzjoni, fil-kamp kif għandna nżommu ħiddar. Hemm ħafna kien inkredibbli l-sena kont qed ngħid il-Kevin ftit ħin ilu kemm kien suċċess dal-programm, kemm kien imsawwar b'affarijiet interessanti li l-feedback tant kien pożittiv u tant nies ħadu pjaċir bih li iġejlek tajt imma kif nista' ma nkompliċ u nerġa' nagħmel programm ieħor. Għaliex hemm talba lih hemm dik il-laċċ għalih programm bħal dan u tajjeb li jkompli jsiru programm bħal dan għaliex programmi bħal dan ċertament huma ta' ġid kbir għall-annimali li tant kulħadd iħobb. Matthew, ħawwaf qed naqraw hekk ħamorru għal pawża qasira ta' ftit momenti ta' reklami, niġu lura u nkomplu diskussjoni flimkien u anke naraw ukoll anki minnaħara James. Ħanifqu għal pawża qasira, segwu l-reklami, ovvjament dawn huma sponsors li kieku ma jkunux huma programmi bħal daw ma jkunux jistgħu jittellgħu. Bejn nitna l-bib ixtieq jirringrazzja lil dawn l-sponsors: Mika Bliss Persians, Prime Meat Shops, Chris Oberlai's Persians, Derek Garden Center, JB Stores, Chloe Pet Services, All Care Pet Care Insurance, Renova, The Chair People, Episcopo Cash and Carry.